Snack interessanti bil-brie u t-tin bħala ingredjenti maġġuri. Jiena Nil u f'din il-kampanja ta' ġemma ħankun qed ngħinkom biex tagħmlu ikla tajba u bnina għal kull okkażjoni. Dejjem bi preparazzjoni tajba u nuqqas ta' fiq żejda nagħmlu flimkien ikla interessanti. L-ingredjenti kollha huma dawn: aġina tal-isfol, salsa ta' cranberry, tin xott, ġobon brie, basla, ċiċri u żgħir tal-bott, klin, qara ħamra u persut ta' Parma. Ħanibda din riċetta billi nqatta' il-qara ħamra u l-basal u nsajjarhom ftit żejt ta' żebbuġa biċ-ċiċri magħhom. Sakemm inqattaw il-ħaxix, importanti li nsaħħnu taġen fuq in-nar mingħajr ma ntuħ żejt. Imbagħad inżidulu ftit żejt ta' żebbuġa u nżidu xejjex. Ħanżidu ftit żgħar u melħ. Sadantant ħannaddaf ftit klin. L-iktar mod faċli li tnaddaf il-klin huwa li taqbad il-weraq u tixbdu bil-maqlub tad-direzzjoni tiegħu. Nafsuh flimkien u nqattaw sikkina taqta'. Ħanżid il-klin mat-toqlija u nqalbuh sew. Jekk naraw xott intuħ ftit żejt oħra u la darba nibdew naraw li il-basla qabdet tiġi trasparenti, issa jmiss li nżidu ċ-ċiċri. La darba il-ħxejjex saru inneħħejhom minn fuq in-nar u importanti li ntuhom ċans jiksħu sew. Sakemm jiksħu ħanagħmlu dil biċċa xogħol. Ħanaqbdu l-aġina tal-isfol u ħaniftħuha. Ħanaqbad sikkina u nqatta' strixxi tal-istess wisa. Dawn l-istrixxi li qed naqta' ħangrot nużahom għall-bordura tal-bażi tal-aġina tiegħi. Id-dix ħantih ftit żejt żgħira għal qiegħ biex ma jħellix. Ħanitfa' il-bażi tal-aġina fuq id-dix. La darba li ssejt il-bażi tiegħi tajt għadilka bajt u ħalib. U importanti ħafna li l-qiegħ intaqbuh b'furketta. Issa minn hawn ġol forn 180 grad sakemm tieħu kulur. La darba l-aġina saret, ħanaqbad it-salsa tal-cranberries. Nagħmilha fil-qiegħ u mmexxiha mal-qiegħ kollu. Dan il-proċess mhux biss ħajjejni għat-toma, però ħajjejni wkoll li l-meraq żejjed tal-ħaxix ma tassorbihx l-aġina. Li ħanagħmel issa huwa ħanqatta' it-tin u ħanifirxu wkoll fuq il-qara ħamra. Għal din riċetta tistużaw ukoll tin frisk. F'dak il-każ it-tin titfgħu l-aħħar ħaġa wara l-proċess li ħanagħmel issa. Il-brie nżidu hemm ukoll u ħandaħħlu ftit fil-forn. Ftit ħafna, ftit biżżejjed però li l-ġobon brie jilħaq jisħon u jibda jdub ġol forn. Importanti u attenti kif naqbduha ħalli ma nagħmlu ħsara. Fl-aħħar ħanżidu il-persut. Xi ħaġa bħal din tisservuha kif bħala kontorn. Forsi tnistgħu tneħħula il-persut ta' Parma. U wkoll tqattawha biċċiet u sservuha bħala snack qabel xi ikla. Ħanżejnuha b'dan il-mod u lesti għall-ikel. Tinsewx, preparaw tajjeb, onfqu bil-aqal u kulu tajjeb.